Il-bidu ta' Deċembru iġib miegħu diversi kampanji madwar id-dinja biex iżidu l-arfien dwar mart trasmess sesswalment, fosthom il-virus tal-HIV li jista' jwassal għall-AIDS. F'pajjiżna fl-ewwel jum tax-xahar propju fil-Jum Dinji kontra l-AIDS saret attività mid-Diretturat tal-Promozzjoni tas-Saħħa u l-Prevenzjoni tal-Mart li marret għal Piżżgħażagħ fl-Università ta' Malta. Hemmhekk id-Direttur tad-Direttorat Paula Vassallo spjegatilna kif ma' qdiet oħrajn Malta jnaqdet mal-kumplament tad-dinja biex tqajjem aktar arfien u telimina l-istigma assoċjata ma' dan il-mart. Qegħdin ninaqdu wkoll mal-istudenti tal-mediċinu kif ukoll ma' l-NGO mal-MGRM biex aħna flimkien, kulħadd flimkien, inkomplu inżidu l-arfin fuq din l-infezzjoni, kif tista' tipprevjeni, kif tinfirex. Jiġifieri allura importanti li ninaqdu flimkien biex dejjem inżidu l-arfin fuq din il-marda. F'din l-attività kien hemm l-infermiera li tispeċjalizza fuq is-saħħa sesswali, Marija Aksisa, li kienet qed tispjega lil dawk preżenti kif tista' tippreveni mart trasmess sesswalment. Pratikament dejjem nisħu fuq l-użu tal-kondom. Ovvjament tnaqqas l-ammonti ta' nies li inti kollok x'taqsam magħha sesswalment, speċjalment tagħmel sess mhux protett. U ovvjament hemm mediċini li tista' tippreveni l-HIV u tkun marra fiktar dwar is-suġġett dwar il-marda, dwar l-infezzjoni biex bekk inti tkun tista' tkun iktar aware tas-sitwazzjoni. L-edukazzjoni tibqa' kruċjali biex kulħadd ikun marraf aħjar fuq dan it-tip ta' mart, speċjalment għaliex l-HIV hija infezzjoni li wieħed irid jgħix biha tul ħajtu. Illum ħafna nies persuni li jgħixu bl-HIV jgħixu ħajja normali ħafna, sabiex bit-treatment li jeżisti, ġifieri treatment illum il-ġurnata tantu tajjeb li ngħidu li persuni bl-HIV u li għandhom low viral load li tantu tajjeb tant titbaxxa l-ammont ta' virus li ma jitrasmettux l-HIV minn persuna l-oħra. Il-ħadd se ssir attività simili quddiem il-Parlament fejn professjonisti li jispeċjalizzaw fuq dan il-mart se jkunu disponibbli biex jagħtu tarif lill-pubbliku. Għal aktar informazzjoni wieħed jista' jidħol fuq is-sit www.sexualhealth.gov.mt.